Tkompli tintensifika l-investigazzjoni dwar il-każ tar-raġel instab maqtul u msakkar f'bagoll ta' karozza f'Ħallqormi bl-awtopsja mistennija li toħroġ bir-riżultati finali fis-sigħat li ġejjin. Dan sabiex ikun konfermat jekk il-kadavru nstab fil-karozza tlieta filgħodu u x'dak ta' Mario Farrugia jew le. Il-kadavru instab propju fil-vettura li Farrugia kien juża bħala taxi u kien għalhekk li fl-aħħar sigħat il-pulizija elavaw numru ta' filmati minn kameras ta' sigurtà sabiex jistabilixxu l-aħħar movimenti ta' din il-vettura u jekk kienx hemm persuni oħra involuti. It-tlieta tkellim għal korp tal-pulizija spjega li kien l-ħabt ta' nofsinhar meta l-pulizija kienet informata minn telefonata anonima li kienet ġejja rieħa qawwija minn din il-vettura. Il-karozza li kienet tintuża mill Farrugia kienet ilha pparkjata għal diversi hemm fil-wiett ta' Ħallqormi fuq ix-xeqliba ta' San Ġorġ. Il-kadavru instab f'din il-karozza b'wiċċu motti b'kutra u sa issadu mhux magħruf jekk ir-raġel inqatilx fil-karozza jew jekk inġarx minn post ieħor. Il-kadavru tar-raġel kien jinsab fi stat avvanzat ta' dekompożizzjoni. Se tkun l-awtopsja li tikkonferma 100% l-identità tal-vittma. Iżda n-neputija ta' Mario Farrugia, l-persuna li kien irrapportat nieqes ftit tal-ġimgħat ilu, qalet li 99.9% il-kadavru misjub fil-bagol tal-karozza fil-wiett ta' Ħallqormi huwa dak ta' tijuha. Hija insistiet li din hija l-verità u d-destin kiefer kellu jolqot il-Mario Farrugia fil-waqt li tenniet li ħadd ma ħaqqu mewta hekk. Brabta ma' dan il-każ għaddejja inkjesta mexxija mill-Maġistrat Gabriella Vella. Net News huwa infurmat ukoll il-Pulizija qed jinvestigaw l-aħħar komunikazzjoni telefonati, SMS u messaġġi fuq WhatsApp illi setgħu għaddew lejn it-telefon ċellulari ta' Mario Farrugia.